Esponenti tal-Partit Nazzjonalista qed jibqgħu juru skumdita kbira meta mitluba jagħtu dettalji dwar x'intqal fil-laqgħa bejn il-whistleblower fil-każ ta' Għawdex u Simon Busuttil. Meta staqsejna jaf xi ħaġa dwar din il-laqgħa lid-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli, qalulna li spiċċat il-konferenza tal-aħbarijiet. L-aħħar mistoqsija Clyde jekk ma jimpurtax, hemm qalilkom Simon Busuttil x'intqal fil-laqgħa mal-whistleblower. Grazzi ħafna. Qalilkom x'intqal fil-laqgħa mal-whistleblower. Li Busuttil iltaqa' mal-whistleblower sar magħruf ftit tal-ġimgħat ilu, fl-istess żmien li sar magħruf li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said kellu id-dettalji tal-każ. Iżda sal-lum Busuttil għadu jevita milli jgħid x'intqal. Intant staqsejna wkoll il-Clyde Puli jekk jaħsibx bħal Simon Busuttil li Giovanna De Bono ma gawditx mill-allegati xogħlijiet fil-privat imħallsa minn fondi pubbliċi. Għal darb'oħra ma kien hemm ebda risposta ċara għal mistoqsijiet tagħna. Gawdiet imma mill-allegazzjonijiet li hemm fil-konfront ta' raġel. Għandha raġuni il għaliex taħseb illi din huwa attakk kontrija u se tiddefendiha bl-aktar mod veċiferu.